Fl-aħħar 6 snin in-nefqa tal-Gvern fil-qasam soċjali żdiedet b'50% biex euro minn kull 3 tan-nefqa tal-Gvern qed tmur f'miżuri soċjali. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa tal-Kabinett li saret fir-residenza għall-anzjani Vinċenz de Paule. Dr. Muscat innota li n-nefqa tal-Gvern fil-qasam soċjali żdiedet minkejja t-tnaqqis fl-att ta' persuni qiegħda u ta' dawk imċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi li minn 43,000 fl-2012 naqsu għal 14,000 is-sena illi għaddiet. Madankollu il-Prim Ministru sostna li dan l-ammont huwa inaċċettabbli u għalhekk lan tal-Gvern huwa li jeradika l-faqar. Dan fost oħrajn bl-istrateġija kontra l-faqar li nieda l-Gvern fl-aħħar xhur biex l-ebda tifel jew tifla li tgħix f'familja fejn hemm ġenitur jaħdem ma tibqa' tgħix fil-faqar. Dwar il-qasam tal-housing, il-Prim Ministru qal li l-Gvern għandu strateġija ċara biex fost oħrajn postijiet ġodda ma jibqgħux jintirtu mill-qraba jekk dawn jirnexxilhom jimxu l-qudiem fis-soċjetà. Minflok, il-post jingħata lil persuna oħra li ta' bilħaq ikollha bżonn l-għajnuna. Hawnhekk semma li l-Gvern se jagħti għajnuna wkoll lil koppji li jkunu infirdu iżda ma jkunux eliġibbli għal self mill-bank biex jixtru post ġdid. Hemmhekk il-Gvern ħajidħol f'kunċett li jgħidulu equity sharing, fejn il-Gvern jagħmel pratikament tajjeb għan-nofs ieħor. Dettalji ħajtħabbru fil-jiem li ġejjin, illum fil-Kabinett approvajna l-iskema wara l-preżentazzjoni illi kellna u fil-jiem li ġejjin qegħdin nħabbru id-dettalji ta' din l-iskema. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falson qal li l-Gvern ikkommetta ruħu biex djar eżistenti ikunu aktar aċċessibbli fosthom bil-bini tal-liftijiet ġodda f'madwar 100 blokka madwar il-pajjiż. Hawnhekk qal il-Ministru li l-Gvern iffoka fuq tibdil fil-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Żied li l-Gvern jemmen bisħieħ fis-settur tal-persuni b'diżabilità fosthom billi nieda liġi li kull kumpanija trid timpjega ammont ta' persuni bi bżonnijiet speċjali. Iżda mhux biss. Is-sussidju tal-kera li ġie irdoppjat minn 83 għal 166 euro fil-ġimgħa fix-xahar. U dan huwa benefiċċju illi huwa bbażat biss fuq id-dħul tan-nies. Niet l-iskema nikru biex jassistu fejn nikru mant il-privat u mbagħad ovvjament nikru lil terzi persuni prati aħjar. Nidejna dawk l-hekk imsejħa social loans fejn il-kundizzjonijiet ta' min jissellef ikunu aktar favorevoli u fejn il-Gvern jagħmel tajjeb għal dak li huwa depożitu mitlub f'kull każ. Il-Ministru innota wkoll li wara l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar se jibda xogħol fuq ir-residenza Vinċenz de Paule stess biex jiżdiedu 500 sodda għal anzjani li jkunu jeħtieġu kura fit-tul. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.